Salvin Manġon ta' 71 sena resident il-Birku u jġeb mhux ħati li qatel il-Kajl Mifsud, ir-raġel ta' 33 sena li tilef ħajtu fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn wara intlaqad btil ta' senter tal-kaċċa fl-istonku tiegħu. Manġon kien mixli wkoll possess ta' arma tan-nar bla liċenzja u l-intużat biex jikkommetti reat. Il-każ seħ wara tilwima bejn Mifsud u l-anzjan fil-qasam tad-djar fiż-żona tal-Ħawli fil-Birku. Il-pulizija investigat id-dinamika ta' kif seħħ il-każ. L-anzjan jiġi arrestat fl-akwati ftit wara l-isparatura. Il-pulizija sabet ukoll is-senter tal-kaċċa li allegatament intuża minn Manġon. Il-prosekuzzjoni spjegat li fil-21 ta' Settembru il-pulizija kienet infurmata li fit-triq il-qalb ta' Ġesu kien hemm persuna li kellu ħafna demm u saret talba l-ambulanza. Huma sabu lil vittma fil-parti tat-taraġġ tal-komun ferita f'żaqqu u kien għadu konxju fejn fil-fatt huwa stqar magħhom li Salvu Manġon joqgħod fl-istess binja li kien sparalu. Tal-ambulanza tawh l-ewwel għajnuna u ħaduh Mater Dei. It-tifel ta' Salvu Manġon kien qal kollox lill-pulizija fuq dak li kien seħħ. L-investigazzjoni min-naħa tal-pulizija għall-ewwel ikkonċernat fuq il-każ tat-tentat ta' qtil, imma wara li Mifsud tilef ħajtu id-dinamika nbidlet u hawn il-każ tela l-qtil involontarju. L-avukat tad-diviża qal fil-qorti li ma kienx qed jikkontesta l-validità tal-arrest u staqsa jekux minnu li xi żmien ilu il-vittma nstab ħati ta' serqa fil-konfront tal-akkużat, każ li seħħ sentejn ilu. Waqt il-proċeduri intalbet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-familja tal-vittma. Il-qorti laqgħet it-talba bil-maġistrat tinforma lill-akkużat li bl-ebda mod ma jista' jikkomunika magħhom. Intant ma saret l-ebda talba l-ħelsi mill-arrest f'dan l-istadju u għalhekk Manġon ittieħed fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.